Fit-3 ta' frar li għadda il-gazzetta MaltaToday żvelat li il-kuntrattur u benefattur ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Żaren Vassallo approva 350,000 euro mill-budget tal-MFCC ħalli jgħinu lill-Partit Nazzjonalista fl-ispejjeż li kellu matul din il-kampanja elettorali. Kemm Żaren Vassallo u anke l-Partit Nazzjonalista dakinhar stess ċaħdu din l-aħbar. Sussegwentament il-Partit Nazzjonalista fetaħ libell il-gazzetta li żvelat din l-aħbar u qalet li rat dokumenti li jipprovaw ir-rabta mill-qrib bejn Żaren Vassallo u l-Partit Nazzjonalista. 3 ġimgħat wara li ħareġ dan il-każ fil-ħarġa tal-Ħadd, il-gazzetta MaltaToday żvelat li Pawlu Borg Olivier ikkonferma li Żaren Vassallo ta' donazzjoni ta' kwart ta' Miljun Ewro fil-forma ta' self. Jirriżulta li din id-donazzjoni forma ta' self ingħatat f'Ġunju tas-sena l-oħra mill-kumpanija ta' kostruzzjoni ta' Żaren Vassallo, Vassallo Builders Group Limited. Pawlu Borg Olivier konferma li din id-donazzjoni jintużat biex tgħin lill-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista Media.Link Communications minħabba problemi finanzjari li kienet qed tiffaċċja. Żaren Vassallo huwa wieħed mill-benefatturi ewlenin tal-Partit Nazzjonalista. Ftit ta' snin ilu kien fdat bil-bini tad-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà. Minn barra lil saliba Vassallo ħa wkoll għall-btala fuq il-jott privat tiegħu lis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista attwali Pawlu Borg Olivier. F'din il-leġislatura Vassallo ingħata wkoll il-kuntratt tal-bini tal-Power Station tal-BWSC waqt li tħallas ma' 8 miljun euro f'sussidji biex iżomm anzjani li l-Gvern ma kellux post għalihom. Fl-istess ħin ftit aktar minn ġimgħa wara l-waqa tal-Gvern f'Diċembru illi għadda, il-MEPA approvat żvilupp ta' shopping complex ta' Żaren Vassallo fejn hemm il-fabbrika tal-Lavinbraw fi żmien rekord, 6 xhur qabel tippermetti l-liġi. Żaren Vassallo huwa wkoll is-sieħeb ewlieni ta' Tankred ta' Bone li din il-ġimgħa tressaq il-qorti fuq akkużi kriminali brabta mal-iskandlu tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Malta.